L-għodwa tajba, illum il-ħamis 21 ta' Ottubru nilqakom għal Quddiesa tal-jum immexxija mill-Arċisqof tal-Arċisqof. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti fil-bidu ta' din il-Quddiesa u nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek. U naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżiż, qiegħed nitkellem magħkom ta' bnedmin li aħna, għax in-natura tagħkom dgħajfa. Bħalma l-membri ta' ġisimkom kontu jassartuhom għaż-żina u l-ħażen, hekk issa dawn l-istess membri jassruhom għal ġustizzja biex tkunu qaddisin. Meta kontu l-sira ta' dnub, kontu ħilsa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja. Xi frott ħsattu dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin iħammrulkom wiċċkom? It-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt. Imma issa li ħlistu mid-dnub u sirtu l-sira ta' Alla, qegħdin taħżdu għalikom frott li jwassal għall-qdusija. U għandkom bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Għax il-ħlas ta' dnub u l-mewt, imma d-don li tagħna Alla huwa ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fi triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej li jila xqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu, ngħidu flimkien ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn in-nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel, ngħidu flimkien ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn, ngħidu flimkien ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jiena not kollox bħala telf u knies biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu:
nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm mudija li biha għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom, imma l-firda. Għax millum il-qudiem 5 minn nies f'dar waħda jkunu mifruda bejniethom. 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu il-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier. L-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om. Om ir-raġel kontra mart bina u mart liben kontra om żewġa. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Maħniex imdorrijin nisimgħu il-Ġesu jitkellem hekk. Anke għaliex it-tislima tiegħu bħala l-irxoxt huwa il-paċi magħkom. U fil-Vanġelu ta' San Ġwan kemm il-darba jgħid nagħtikom il-paċi tiegħi. U din ħaġa li aħna infakruha f'kull quddiesa minn hawn ftit ieħor se ngħidilkom il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Anke għaliex infakru li din il-paċi li fil-liturġija daqqa ngħidu l-aslim u daqqa paċi għandna żewġ kelmiet, hija verament don kbir ta' Alla. U f'din is-silta mill-Vanġelu ta' San Luqa, hija silta partikolari ħafna, għandna dal-kliem ta' Ġesu. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja. Il-Vanġelu ta' San Luqa nkiteb fi żmien meta l-komunità bdiet diġà tgħaddi minn persekuzzjoni ħarxa. U allura ftakru din il-kelma ta' Ġesu u San Luqa ipoġġiha fl-Evanġelju tiegħu għaliex kienu qed jaraw li biex tażel il-Ġesu kultant kont iġġib l-inkwiet fil-familja. Kienu żminijiet fejn minħabba l-liġijiet tal-imperatur jekk inti jakkużawk li inti nisrani, mhux biss jikkundannawk għal-mewt, imma jikkonfiskawlek il-proprjetà kollha tiegħek. Allura kien ikun hemm min ukoll jakkuża l-insara biex jisraqilhom il-proprjetà. U intom tistgħu timmaġinaw meta tidħol il-proprjetà, l-artijiet, il-flus, il-familja m'hemmx Alla. Nimmaġinaw l-inkwiet li jġib il-wirt f'ħafna familji. U di kienet xi ħaġa li l-komunità nisranija kienet qed tara bajnejha u għalhekk ftakru din il-kelma ta' Ġesu u Luqa poġġiha fil-Vanġelu li ħafna drabi biex tażel Ġesu trid tinfired mill-iżjed rabtiet eżies għax inti meta tgħid iben u missier, bint u om, inti qed titkellem dwar ir-rabtiet l-iżjed eżies. U din hija firda li ġab Ġesu, ħafna drabi jġib Ġesu. Kultant ikun hemm żagħżugħ jixtieq ikompli fuq is-sejħa li jagħmel Ġesu u tal-familja jagħmlulu oġġezzjoni kbira, gwerra kbira. U jkollu jażel, ikollha tażel. Ma dina anke fl-affarijiet iż-żgħar ta' kultant min irid prova jimxi bil-għaqal u onest, mhux bil-forsi kollu ftaħir mill-familja u kemm inti ġifa, kulħadd jagħmel hekk, int se tkun il-qaddis. U dak li jkun ikollu jażel. Se nagħmel? Nimxi sewwa kif jixtieq Alla u Ġesu Kristu? Jew inkella nimxi mal-kurrent, ħalli ma jkollix inkwiet, ma jkollix gar. Fil-fatt anke jekk taqraw il-ktieb ħelu mhux twil ħafna fit-Testament l-Antik, il-ktieb ta' Tobit. Hemm dan ukoll din l-argument bejn
Tobit u il-mara tiegħu tgħidlu qatt toqgħod tagħmel dik il-karità kollha biex tista' xorta għamejt. Dawn ikunu argumenti żgħar ma kultant iwasslu anke għal inkwiet kbir meta bniedem jażel jimxi fit-triq it-tajba. Ġesu jitkellem ukoll fuq in-nar. U minnhom tgħid imma qalx qiegħed jgħid. Mbagħad tisma' il-prezz li jrid iħallas u tinduna x'inhu dan in-nar. Iżda jgħid l-ewwel jaħseb fuq in-nar u jgħid kemm nixtieq li ġa qabad. Mbagħad jgħid imma hemm magħmudija li biha għandi nitgħammel. X'inhi din il-magħmudija? Il-magħmudija tfisser li todos f'xi ħaġa, mhux bil-fost fl-ilma, li tkun m'għaddas f'xi ħaġa. Id-batija tas-salib, għalija kien il-magħmudija fil-fatt anki l-Vanġelu tal-ħadd li għadda juża dil-kelma. Hemm magħmudija li lesti tagħmlu jgħid il-kalċi u l-magħmudija. Lesti tagħmlu bil-magħmudija li se nitgħammed biha jien. Hawnhekk jerġa' jsemmi għall-magħmudija għal Ġesu kienet il-passjoni ħarxa li waslitu anke sa fuq is-salib. U minn din il-passjoni aħna lajna dan in-nar li huwa l-Ispirtu Qaddis, l-Ispirtu Santu. Huwa dan in-nar li Ġesu jqabbad fid-dinja. Mhux ta' bxejn fejt il-50 l-Ispirtu jidher forma ta' ilsna tan-nar fuq il-Knisja, fuq id-dixxipli. Imma dan in-nar għandu prezz, anki aħna, biex insegwu it-triq li mmarkalna Ġesu fil-ħajja tagħna, kultant ikonna nagħmlu għażliet jiebsa. Aħna dgħajfin. Il-ħajja komda toġob il-kulħadd, mill-kbir saż-żgħir. Ejjew nitolbu l-Mulej li quddiem din il-kelma tiegħu li taf tħawwadna aħna jkollna d-dawl tal-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ejjew nitolbu d-don tal-Ispirtu Qaddis ta' dan in-nar li Ġesu qabbad bil-passjoni ħarxa, il-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. U nitolbu li nħallu lill-Ispirtu Santu imexxina dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal kull fejn hemm il-firda minħabba s-sewwa biex il-Mulej jidawwa l-qlub bid-don u n-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għad-don tal-paċi. Il-paċi fil-qalb ta' min huwa marbut mar-rieda tal-Mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha tagħna, nitolbuk għal dawk ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar jiem u f'dawn l-aħħar ġranet biex int Mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni tal-qaddisin martri li għażluk anke jekk ġabu firda jew tbatija kbira. Għatina il-kuraġġ nagħmlu dejjem dak li hu sewwa bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li permezz tad-doni Quddiesa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, missier Quddies. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr bibnek Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinbattunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u rina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġeratti l-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u dinna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qoddim fi triq it-tajba. Hekk li ninqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fl-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi n-newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omelijiet tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Noffru dan ir-Rużarju għal paċi fid-dinja. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiem. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfر minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Konsidrawni kontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikun nolfqu f'dan għall-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa. Verġni Marija, tlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu.
Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob Om għalina. tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qudusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema jitfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja,
Idħol għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. lina. U għalla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-Kbir Omm Alla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parust kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.